Bissem ta' aktar minn 200 volontir għaddejjin l-aħħar tħejjijiet biex fl-10 ta' Diċembru jingħata l-ħajja l-Villaġġ Tal-Milied magħruf bħala Għajnsielem f'Għajnsielem. Għal sena oħra se jinbena raħal sieħ tan-nattività fil-konfini ta' Għajnsielem u din is-sena huwa mifrux fuq 30 tomna raba'. Il-moħħ wara l-proġett ħadna lura 10 snin meta l-proġett kien għadu biss ħolma. Ħolma li llum żviluppat villaġġ li jieħu lil dak li jkun lura fi żmien meta qed titwaħħad l-istorja tan-nattività ta' 2000 sena ilu ma' żminijiet tal-lum f'kunċett ta' tradizzjonijiet u kultura Maltin u Għawċin. L-idea hi li inti tgħaddi minn attrazzjoni għall-oħra, sintendi mbagħad daħħalna s-snajja ta' dak iż-żmien, il-mastudaxxa, l-furnar, il-ħaddiet, ikollok ir-raja. Ikollok ħafna attrazzjonijiet ukoll li jagħmlu sens għal dal-proġett, però fuq stil ta' villaġġ. Attrazzjonijiet li waslu għal qofol tal-proġett meta fl-ar jitwieled Ġesù Bambin. Għal dan l-episodju is-sena li għaddiet ħadu sem 17 il-familja, jiġifieri 17 il-bambin. Fil-fatt kull episodju fil-villaġġ jara sem ta' familji Għawċin li jiddedikaw ħinhom matul ix-xahar ta' Diċembru. Għajnsielem f'Għajnsielem iżruh mal-100,000 persuna kull sena. Suċċess li jixpruna lill-organizzaturi biex sena wara l-oħra jibqgħu jinvestu u fil-fatt l-attrazzjonijiet dejjem jiżdiedu biex kull min imur isib affarijiet ġodda. Din is-sena għad-9 edizzjoni ta' Għajnsielem f'Għajnsielem mhijiex eċċezzjoni. Dis-sena n-nies jistgħu jgħaddu minn fuq ix-xmara u għandhom in-nies taħtom għaddejjin bid-dajsa. Din hija xi ħaġa li qed naħdmu fuqha se lestuha f'dawn il-jiem, ġifieri apparti li tgħaddi minn fuq briġġ tal-ħabel, inti mbagħad tista' tgħaddi minn fuq briġġ ieħor u għandek in-nies għaddejjin minn taħtek bid-dajsa. Għajnsielem f'Għajnsielem se jkun miftuħ bejn l-10 ta' Diċembru u s-7 ta' Jannar.